arriva la tendenza a comprarla. Spiritu Santu għamem, missirna l-intivisna u jtid għaddis maġġizat nater, jkun dak li t-intri bis-sema ta' fl-art. Għaddis inkolla tul-għajna f-sadan missir, t-għamem, Spiritu Santu għamem. Grazzi tal-attendenza ta'kom. Min jitħollu man kumux nistaw nkellmu mod uffiċjali biex jifferma l-attendenza minħabba l-għurit naħra u r-rapporti. Min daħal issa jiffirmaw kull attendenza biex ikollna rekord ta' min attenda anki eventualment. Jien qaraw il-minuti tal-laqgħa ġenerali annwali ta' 23 ta' Mejju ta' sena 2012 ta' sena oħra. Qabel xejn l-aġenda kollha suppost kollha rċevejtuha jekk hemm xi oġġezzjoni tal-aġenda jew xi ħadd irid ibiddel minnha. Nimxu. Minuti li kienu meħuda u mitluba minn membru Kristjan Muscat. Is-Segretarju Ġenerali Sandro Mekallef beda l-laqab talba wara kompla fil-li qara l-minuti tal-laqab preċedenti. Il-minuti ġew approvati unanimament Simon Bonello talab fuq xi żviluppi li setgħu saru dwar l-aħħar attivitajiet. Sandro Mekallef wieġeb billi għali fir-rapport amministrattiv jissemmgħu d-detkel ikun l-Sportivi Nazzjonali. Sandro Mekallef wieġeb biex ma niżvijawx mill-aġenda nfasslet kif l-item kien se tkun diskutata aktar dar fil-laqab. Kamu zgulli għedda diskors tijaw bil-għali xtaq li kunna maqtar mentali prezenti fil-laħġa l-anwali. U għafferma li bħala għadda ġan s-sport għanna nipqaw parla minn ċertu kustjoni. Kamu zgulli komplu għed u dawn l-axħar 25-30 sena, dimen indistrit sajt rakun xieċet jisir fil-ġurnalizmu sportiv u għasostman li relazzjoniet tal-għadda ġan s-sport ma diversi entitajiet sportivi u ma ottimi jew kważi perfetti u stal l-għadda li dawn relazzjoniet għandha tkompli s-saxħaħom. Kamu zgulli sqar li għandha nagħtu qasr li rwol tagħna bħala ġurnalisti bħala figuri pubbliċi fejn ma jixtieqx li tittieħed lura l-karta xi ġurnalist minħabba komportament mhux tajjeb. Kemm inżul kompla li s-sena ilu kien hemm bżonn li jsir sottu kumitati biex jibdew jaħdmu ma rigonix biex infaħħar għal responsabilità li ħa biex ilaqqa s-sottu kumitati. Bżonn li jsir skema ta' sponsors eżempju huma l-Bank of Valletta kif kienna sentejn ilu ġi diskuss hemm il-membri f'din l-iskema x'issa jkun. Bejn is-sena 2010 u s-sena 2014 ġew ippjanati sensiela ta' attivitajiet matul is-sajf l-ħajja tal-lingwa kollaborazzjoni mal akkademija tal-Malti x'inhu l-futur immedjat. Fakkar kuntaw kien ukollha minuti tal-aħħar laqgħa ta' sena ilu l-laqgħa ġenerali. L-Għażlin Sportivi Nazzjonali Nisti fil-Libja l-ftehim it-laħħa minn ċasta nżur innifsu kif sar il-Libja ġimgħatejn ilu, ġieli s-sena u ġimgħatejn ilu. Ir-rwol ieħor importanti huwa r-rwol fil-midja fil-fair play kien għandu tajt kompla x-xogħol li kien beda l-mibki mqatt nies li sportelli meta kien għamel il-fair play award. Simon fil-kumplessi sportivi bħala midja u ma jħassux. Meta li konkluda diskors ta' sirti jew bil-qari kull ma jmur qed inħassil dwar li kulħadd qed jilqa' titlilaq rapport amministrattiv ġie approvat unanimament mill-membri President Charles Fanenduli faħħar ix-xogħol tal-membri tal-eżekuttiv kollha. Kumment u r-rapport amministrativ Mario Saliba spett lejn dan Gabonello Spiteri ma kienx ħaqqa trebbaħ l-sport molte ward. Saliba ferma li l-ġemellaġġ ma l-ġurnisti fil-Libja li semma aktar kmini ka Menzuli kien pass pożittiv iżda xtaq li jkun hemm aktar ġemellaġġi ma' pajjiż differenti. Saliba xtaq ukoll jerġgħu jibdew isiru żjajar ta' Olimpja. Hawnhekk intervjera ka Menzuli fejn sostna li dawn ma baqgħux isiru minħabba l-aspett finanzjarju. Mario Bonici kummenta li kien għamel proposta li l-votazzjoni ssir biss tal-ġurnalisti imbagħad jitla l-Ministru jew Segretarju Parlamentari konċernatu jagħti rikonoxximent li l-istess rebbieħa. Sandro Mekallef tenna li l-image wise nemm li f'dak li għandu x'qasam image se jkun jismu ballun kinġuk li eventualment ġi pubblikat iftafu. Charles Kamenzuli għala l-laqgħa ġenerali annwali per ringrazzja il-permessa tagħna tar-rapport amministrattiv. Sorry, l-intenzjoni, sorry, skont l-ġenerali, l-intenzjoni, l-presidenti, l-għawli. Għabel xejn, nirrigrazzjakom nasib ilu snin
snin twal ma jkollna tendenza palma nagħmlu, jiġifieri nikkalkulalhom biżna l-erba' jruh. Hija tendenza li għadak inti passport li qabel kienet għadak inti passport mill-1970. Hija waħda minn dawk l-assoċjazzjonijiet fejn issa bittejbu bil-ħażin tagħha baqgħet għaddejja. Sena wara sena, rispettivament mill-postijiet tax-xogħol fejn naħdmu għaliex l-għan ewlien jibqa' l-iżvilupp tal-medja sportiva u nerġa' ngħid bil-maltemp kollu xorta waħda ħafna mill-għanijiet intlaħħu. Jiena dejjem ngħid li qatt mhuwa biżejjed, fis-sens illi kumitat bil-mod kif konna qegħdin nimxu, però sadik nistabillu mpoġġiha fattur tal-passat wieħed bil-fors irti ħares issa lejn is-snin li ġejjin. Kienu dawn l-aħħar sentejn, speċjalment kienu sentejn fejn għamilna diġà referenza fil-minuti meta ġie ppreżentat uffiċjalment. Illi naħseb anki f'dik li hija awareness fuq skala nazzjonali, naħseb ħadna majliġ tajjeb ukoll bir-wol tagħna li ħadna fih. Intendu wkoll żdied l-impenn bħala ġurnalisti sport fih dan il-Fundazzjoni Thomas Fenech illi magħhom qegħdin huma diversi l-proġetti, anki ma tistax toħodlu kopja minn xahar għal xahar, kien huwa Malta il-President tal-Federazzjoni Libjana tal-Ġurnalisti għaliex jekk kien nilbes il-kappelli oħor tal-IPS Enton sabiex jerġgħu waqfu l-Assoċjazzjoni tal-Ġurnalisti, però bil-problemi li kien hemm il-Libja sa issa għadna kif kont. Fix-short listing tal-għażliet internazzjonali, jiġifieri dwar dan tkunu tafu wkoll fil-ġimgħata fix-xhur li ġejjin il-proċedura kif ser taħdem. Dawk li huma nerġa' ngħid dawk li huma anzjani forsi jafu wkoll jafu l-wol tiegħi fil-IPS u fil-web, jiġifieri l-IPS hija l-World Body tal-Ġurnalisti, il-web hija l-European Body tal-Ġurnalisti fejn apparti li fitnej li huma jiena s-Segretarju Ġenerali. Tal-IPS kien scholarship li kien jisimu madwar 6500 euro fejn dan l-scholarship biex kemm impoġġikom biss fil intikom stampa fi x'inhuma bħal IPS matul is-sena jsiru żewġ korsijiet għal-żgħażagħ li huma ma' aziendi min ikun fit-televixin ikun abbinat ma stazzjoni jkollu d-dritti televiżivi. Dak il-kompetizzjoni min ikun ma ġurnali ewlenin madwar id-dinja. Sfortunatament ngħidilek minħabba raġuni personali fil-familja ma setax imura dan il-kors kellu nittama willi jien wieħed ngħidilek kif ikun hemm kors ieħor żgur li l-isportiv tas-sena jibqa' l-isportiv tas-sena kif mażul mill-ġurnalisti, jiġifieri min għandu l-impressjoni li fil-vot tal-ġurnalisti ma jkunux il-vot tal-ġurnalisti l-għażla tal-isportiv tas-sena u assolutament la jisir statut rivedut. Għandna statut li jenna dejjem bih għal diversi snin u huwa bl-istatut jien nikkalkulel mill-1970. Forsi jekk ġim ċaqlaq darbtejn tliet darbiet ħafna u naħseb għandu għonna statut li jirrispekja wkoll illum il-ġurnata. Illum irridu nagħżlu il-kumitat li jrid imexxi lill-Aġenzija tal-Isport għall-erba' snin li ġejjin. Nappella li min ser jieħu dan l-inkarigu li jservi fl-Aġenzija tal-Isport jieħdu b'impenn, ma nixtieqx li min ikun elett ma jkunx hemmhekk biss annu biex sempliċement jgħid jgħid bħala membru iżda irridu nirrealizzaw li anke bħala Aġenzija tal-Isport l-iżvilupp tal-medja f'pajjiżna jsir. Jiena kelli x'ċans u xorti nitkellem ma' ħafna minnkom, xi ħodd minnhom anzi ħajjarthom jien ukoll sabiex jikkontestaw. Grazzi li kulħadd. Minn barra dan il-laqat saru biss laqat uffiċjali oħra ta' membri tal-eżekuttiv skont il-bżonn. Diversi membri tal-eżekuttiv kellhom laqat oħra ma' entitajiet fuq bażi regolari fosthom mal-Kunsill Malti għall-Isport u anke mal-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti. Kif ħafna minnkom tafu, il-kuntatt tiegħi bħala Segretarju Ġenerali matul is-sena reġa' kien regolari permezz tal-posta elettronika b'email però.
li saru fi għannar 2013. L-isportivi nazjonali li premjaw l-atleti u uffiċjali l-aktar rispettaw madwar is-sena 2012 saru saru bisħab mal-Kunsill Malti għall-Isport. Kien il-pjan il-KMS ġew biftehim ta' sena waħda fl-aħħar ġimgħat meta l-preparazzjonijiet kienu diġà bdew. Jaf, l-għażliet sportivi nazzjonali hija l-iktar attività importanti li tkun organizzata minn sena l sena mill-laqda tagħna. Għaldaqstant, kull deċiżjoni dwar il-futur ta' dawn l-awards għandha tittieħed b'responsabilità u bilan li l-għażliet sportivi nazzjonali jissaħħu jkomplu jikbru fil-popolarità tagħhom hekk kif xtaqgħu il-predeċessuri tagħna. Eventualment, kenna konkurrenza sabiħa ta' voti ritornati eżattament 66 vot li kienu huma li finalment għażlu r-rebbieħa tradizzjonali ta' din is-serata. F'din l-edizzjoni, Alfred Camilleri jingħata rikonoxximent tal-karriera u kien editur sport għal diversi snin tal-ġurnal Orizzont tal-kumpanija Union Print. Ftaħna paġna fuq il-Facebook b'isem ta' Malta Sports Journalists li fihem ritratti tal-attivitajiet kollha li torganizza l-aqda matul is-sena kif ukoll informazzjoni u komunikazzjoni aġġornata. Nagħmel appell lil kulħadd sabiex jagħmel like u jibqa' jsegwina. Ħlas dovut u pendenti mill-KMS. Matul din is-sena sa fl-aħħar issolvit il-problema li kienet ilha tkaxkar mal-Kunsill Malti għall-Isport rigward ħlasijiet blura li kellha tieħu l-aqda tagħna bl-ammont ta' 4,658 euro tal-edizzjoni tal-isportivi nazzjonali tas-sena 2007. Il-KMS għadu kienet jallega u jtenni li l-ċertu għasi li Fredi Camilleri mux bissi għamembru tal-għadizda u koll aħna bibjaċi u koll nittamaw li Fredi kompli għattendu koll l-attivitajiet li t-organizzaw mod regolari. Għana għedġiġ kelmet jenċan. Peress li fil-flowers. Peress li flowers. Kollek joħra, pal-Henrik għalleja li batul iżmien dejjem ikkooperajna fix-xogħol tagħna, dana kulħadd ikollu bżonn xi ħaġa u fl-istess ħin nikkooperaw ma' xulxin. Nirringrazzjawkom għal darb'oħra lilkom u speċi issa sħalt ma' l-istess lussiva hemm Simon Bonello wieħed minnhom, Father Hillary li niftakar jien u vera. Leb kollox il għaliex din saret qesa il-Hall of Fame tal-. Ħabbejta mill-bidu sal-aħħar fil-fatt li nagħmel xi ħaġa llum xi ħaġa li tħobba. Grazie. Ok, ma l-għadnu għada li l-għad ġenerali annuali. Kemm iħod minuti xaħat, stegħu minuti. Najġin. Fejnu? Għande Petri? Fil-kasa u bajra u karta. Għadda kollu taki. Għaj, ma l-għaj iħod minuti najġin nifsut minissa, għoddim. Ġo Anastasi, il-puntijak u għassanni biex namur kummen zaħi. Passo alto, grazie, grazie tal-appoggio di Entai. Grazie di tutto. Al membro scotti, però ci vengono lasci email sa e tra l'altra nominazione. Vera, Palma, Palma di già, Palma di già formai, come dica, għax bizna tħanna fija ġit qabel meta konna għedin nitkellmu dwar rapport. Kenneth Vella, kif ukoll Daniel Buħaġer, dawn l-erba li huma irtiraw in-nomina tagħhom f'dik li hija l-kandidatura tagħhom għal membru. Ford one.